Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħossi xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-blu ta' din qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Reġġena lura lejk u Alla Salvatur tagħna u saħħaħ irruħna bit-talim qaddis tiegħek biex it-taħriġ tagħna matul ir-Randan imqaddes ikun ta' ġid għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għajt lill-ġemgħa kollha ta' wlied Iżrael, għandkom tkunu qaddisin, għax qaddis jien, il-mulej Alla tagħkom. La tisirqux, la tgħidux kliem ieħor, la tqarqux b'xulxin. La taħalfux b'ismi fil-gideb, lanqas ma għandek iżżeblaħ lill-isem Alla tiegħek, jiena il-mulej. La taħqarx lil għajlek u lanqas tisirqu. Il-ħlas tal-ħaddiem mikri ma jibqax għandek sa filgħodu. La tisħitx li trux u la tqejjidx tfixkil quddiem l-ama, imma tibża minn Alla tiegħek, jiena il-mulej. La tawwiċ fil-ħaq li tagħmel, la tħarix lejn wiċċ il-fqir, lanqas ma tweġġaħ lill-kbira l-wiċċu, imma tagħmel ħaq mill-proxmu tiegħek fis-sewwa. Tmux ix-xerret qlajja fuq niesek u tqumx kontra demmajrek, jiena il-mulej. La tbejjitx lil ħuk f'qalbek, imma lil għajrek wissieħ werġa' wissieħ biex ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek qalu li tniesek, imma ħobb lil għajrek bħalek innifsek, jiena il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil Alla. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja.
Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. ħajkunu mill-qwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi, mulej, blata tiegħi u feddej tiegħi flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Issa u żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħal marraj jifred in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid il dawk ta' fuq il-lemin tiegħu ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirtakom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jiena kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qeri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti jgħidulu mulej, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik jew qeri u libbisnik? Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid, tassew ngħidilkom kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll li dawk ta' fuq ix-xelluk morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja x-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont qeri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh jgħidulu mulej, meta rajnik bil-ġuħ, jew bil-għaġġ, jew barrani, jew qeri, jew marit, jew fil-ħabs, u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad jgħidilhom, tassew ngħidilkom dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan is-salib illi nilbes jesprimi b'mod sabiħ ħafna l-Evanġelju li għadna kif smajna. Hawnhekk hawn Kristu msallab u madwaru hawn il-kliem li għad bil-Franċiż għax dan oriġina Franza. Kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. U meta ddawwar is-salib hawnhekk hawn is-sitt opri ta' ħniena illi isemmi Ġesu. Bil-ġuħ, kont bil-ġuħ, kont bil-għaġġ,
kont barrani, kont marit, kont fil-ħabs, isemmi is-sitta li huma qegħdin hawnhekk. Il għaliex dan il-Vanġelu fil-fatt imur fil-qalba tal-ħajja tagħna nisranija. Kif ngħixu tassew dak li nemmnu. U nutaw kif Ġesu ma jgħidx affarijiet ta' barra minn hawn fis-sens illi trid toħlomhom, imma affarijiet konkreti kif inti tgħix tassew dak li temmen. U għalhekk isemmi Ġesu hawnhekk kif aħna nieqfu ma' min għaddej minn tbatija, kif ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn. Sa meta nisimgħu dawn is-sitta li jsemmi Ġesu hawnhekk, nindunaw illi diversi minnhom nistgħu nagħmluhom fil-fatt. Jista' jkun hemm pereżempju kont fil-ħabs u ġejtu żuruni, mhux daqshekk faċli li tmur tara il xi ħadd fil-ħabs min jista' għandu jmur. Ma mhux dejjem daqshekk faċli, u tifhimha. Ma meta jgħid kont marit u ġejtu tarawni, kemm hija importanti din, kemm hawn morda fl-isptar, l-isptarijiet, fid-djar tagħhom, anki f'djar tal-anzjani, li jkunu jixtiequ min iżurhom, min jiġi jara kif huma, ikunu jixtiequ ma' min jitkellmu, ma' min jiftħu qalbhom. Kemm hija importanti din u kemm nistgħu fil-fatt ngħixuha. Istess, meta jgħid Ġesu kont barrani u lqajtuni, m'hekk qed jagħmlilna tassew stedina importanti. Il għaliex aħna li nemmnu qatt ma nistgħu nitkellmu fuq il-barranin ishom ta' xi razza li ma jixilqhomx id-dinjità u l-imħabba tagħna. Inkella ma nkunux qed innejxu dil-kelma ta' Ġesu kont barrani u lqajtuni. Għalina għandha tkun qalb li tilqa' lil dawk illi qegħdin madwarna jew li narawhom jew li niltaqgħu magħhom huma min huma, ġejjin minn fejn ġejjin. Il-kliem ta' Ġesu nistgħu ngħixuh fil-prattika u għandna ngħixuh. U naturalment Ġesu li qed jgħid hawnhekk qed isemmi eżempji importanti. Imma mbagħad jgħid kull ma għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi, jiġifieri. Qed jgħid dak kollu li nagħmlu tista' tkun pereżempju kelma ta' inkoraġġiment immin għaddej minn tbatija. Messaġġ li tibgħat il xi ħadd li taf li qiegħed waħdu. Issa tkun pereżempju anki għajnuna li tagħti b'xi mod jew ieħor il xi ħadd li huwa fil-bżonn. Kontinwament niltaqgħu ma' okkażjonijiet fejn nistgħu u għandna ngħixu dil-kelma li qed jgħid Ġesu. U is-sabiħ tagħha huwa mhux biss li nkunu qegħdin nagħmlu l-ġid u l-ġid anki jekk ma jkunx qed isemmuh in-nies dan ħafna mill-affarijiet li semmi Ġesu hawnhekk ma tarhomx bil-fors dejjem fl-aħbarijiet, kultant fl-aħbarijiet tara anki meta jsemmi x'ma sarx jew ħażin. Imma anki meta jsir fiskiet fil-kwiet qed nagħmlu l-ġid u sabiħ tal-kliem ta' Ġesu huwa meta jgħid għamiltuh miegħi. Mela qed jgħid jekk jiena ngħin xi ħadd fil-bżonn qed nagħmel dan ma' Ġesu. Isni bħal meta nitlob u ngħidlu Ġesu kemm inħobbok, kemm nixtieq illi naqdik fil-ħajja tiegħi. U Ġesu jgħidlek sabiħ dal-kliem, issa jgħixu billi tgħin il dawk li huma fil-bżonn. Hemmhekk hija l-isfida l-ħajja tagħna li aħna ma' dawk li huma fil-bżonn
nejnuhom għax naraw lil Ġesu mhux bil-fors illa li il-persuna tkun simpatika, tista' tkun l-iktar persuna antipatika li qed tgħinha imma tgħid jiena qed nagħmilha għax Ġesu qal kull ma miltu ma l-iżgħar fost daħuti għamiltuh miegħi. Tista' tkun persuna li timbuttak flok tiġbdek mill-mod bil-karattru tagħha. Ma tgħid ħanejna hemmhekk jiena qed nagħmel dan ma' Ġesu. Ġesu jsemmi wkoll fl-Evanġelju hawnhekk mbagħad in-negattiv, dak li ma sarx. U nutaw il-klim ta' Ġesu mhux qed jgħid il-ħażin li tagħmel pereżempju kont marit u qtiltni, qed jgħid kont marit u ma ġejtux iżuruni. Qed jgħid hawnhekk qed jitkellem fuq l-indifferenza, dak li ma nagħtux każ aħna, dak li nonqsu mill-dmirijiet tagħna bħala nsara. Fuq hekk qed jitkellem Ġesu. U għalhekk il-kliem tiegħu lilna għandu jgħinna biex dejjem nagħmlu eżami tal-kuxjenza ħalli nixuh fil-prattika u qatt ma nkunu indifferenti. Hemm dik it-talba sabiħa li ġieli ngħidu, anke ngħiduha fil-Knisja ġieli, li għandha sentenza minna verament tolqotni u tot ma dak li qed jgħid Ġesu llum nixtieq nagħmluha bħala talba tagħna. Għamel mulej li ma mmurx ngħaddi minn fejn xi ħadd b'qalb magħluqa, bħarsa indifferenti, bil-passi maġġel. Resqu tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek għina biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna ngħixu fil-ħajja tagħna ta' kuljum dawn l-opri tal-ħniena li ntissemmi llum fl-Evanġelju nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fakkarna mulej li dak kollu li nagħmlu ma' dawk li huma fil-bżonn qed nagħmluh miegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-għanuna tiegħek il-morda kollha dawk kollha li għaddejjin minn xi tbatija, il-morda kemm fl-isptarijiet f'Malta kif ukoll dawk li għatina l-kura barra minn Malta u nitolbuk anki għal dawk li għatuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jina mulej biex dejjem nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied. Nitolbuk għal dawk kollha li ma vittmi tal-mibeda tal-vjolenza tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem u lejl aħħom fi ħdanek, għat il-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej għal tagħna l-qattal qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej mill-idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulejt l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għamel li bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek hija tqaddes il-ħajja tagħna u taqlanna l-maħfra u l-ħniena tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bit-takkis ta' ġisimna int trażżam fina id-drawwiet ħżiena. Terfanna ruħna lejn is-sema, qawwi fina d-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli jemuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kor ferħana jfaħruk ismewiet ma' serafin u l-qawwiet tas-sema. Fl-imkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tiffer tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna, Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema ta' fl-art.
خبزة كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا توبتنا بحما نغفر منه هاتيالينا ولا تدخلنيش في التجريب ازهلسنا من الدني. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني. أعطينا في التيب وهني نعطيك الباce في زميننا باش نكونوا هيلسا دايم من الذنوب ومحارسة من كل انكويت. احنا ونستناو ونتماو لينا والمجيا tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħen għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħen għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li din it-qarbina mqazza tkun għalina ta' għajnuna u ta' salvazzjoni kemm fir-ruħu kemm fil-ġisem biex bil-grazzja tiegħek il-fejqan tagħna jkun sħiħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu. F'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna sma' talb tagħna għejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobż ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dumietna bħalma nafru l-minuħa għalina u la daħanix fit tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimja mulejmija kim perkinti fost n-nisa mbire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art.
ħobża kull jum għatina l-lum, maħfirna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tijalina, u la daħanix fit-tġrib iżdaħlisna mid-deni, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missiru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta żien Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna ninti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna kull jum għatina l-lum, maħfirna d-dubitna palma nafru l-minuħa tijalina u la daħani fit-tġrib iżdaħlisna mid-deni, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missiru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna
U Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' mis-sewru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna kull-jum matina l-lum, għafrina d-dobitna bħalma nafri minuħa tijalina, u la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni għammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, brina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobża ta' kull-jum matina l-lum, għafrina d-dobitna bħalma nafri minuħa tijalina u la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Simanik Marija bi grazza memlija mulej miegħek imberkinti fossi nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simarik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simarik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simarik Marija bi grazia mimlija murejmija berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa bin-nar tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa, is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dubietna bħalma nafrir minn uħati għalina, u la daħanix fit tiġrib iżdaħlisna mid-dinja, amen. Simarik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għattihom lejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidderilhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Mazza Marija. Itlopa lina. Mazza Alla. Itlopa lina. Mazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħnina. Itlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. It-tama. Itlopa lina. Li żjed safja. Itlopa lina. Li żjed nadifa. Itlopa lina. U xebba. Itlopa lina. Bla teba. Itlopa Li lina. tissoq l-imħabba. Itlopa lina. Tal-aġeb. Itlopa lina. Tal-parerit tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollu kaqal. Itlopa lina. Xebba li tissoq kull qima. Itlopa lina. Xebba li tissoq kull fuħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mena ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tjieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib ta' sema. Itlopa lina. Tewba ta' filodu. Itlopa lina. Saħa tal-murda. Itlopa lina. Kien tal-midimbin. Itlopa lina. Farax tal-migranti. Itlopa lina. Farax tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruftalla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina Qaddisa Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu.
Għatililna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristus Jidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fosseteja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħares tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li libnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Għadde Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeolata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-allalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li reħpetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-Imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.